Lan tagħna huwa li l-familji tagħna jkollhom aktar flus f'idejhom. Sostna dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista bit-tema Malta flimkien. Fost 5 proposti ewlenin li ħabbar il-Prim Ministru u li se jiġu spjegati f'aktar dettall tul din il-kampanja elettorali, Dr. Abela ħabbar li se jerġgħu jitnaqsu t-taxxi biex il-familji jkollhom aktar flus fil-but. Bir-riżultat ta' dan se jkun hemm minimu ta' 255 euro tnaqqis ta' taxxa tal-ħaddiema fis-sena. Dan permezz ta' twessieħ ta' tax bands u bekk huwa stmat li se jitħallew 66 miljun euro fil-bwiet tal-familji u self-employed fis-sena. Apparti minn hekk Gvern Laburista ġdid se jara li jerġa' jtejjeb ukoll iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa. Fil-leġislatura li jmiss għalhekk kommessi li nkomplu nsaħħu it-tax refund u qegħdin għal darb'oħra nagħmlu impenn ma' dawk biqlieħ medju u anqas li huma wkoll se jkunu qegħdin jirċievu it-tax refund. Dan is-sosten se nkunu qegħdin inħallu 24 miljun euro oħra fis-sena fil-bwiet tan-nies. B'kollox qed nitkellmu fuq 90 miljun euro fil-bwiet tal-familji tagħna. Il-miżuri li ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela ma nesewx ukoll in-negozji hekk kif tħabbar li Gvern Laburista ġdid se jnaqqas ir-rata korporattiva tat-taxxa minn 35% għal 25% fuq lieħ ta' kwart ta' miljun euro. Dwar l-anzjani il-Prim Ministru Robert Abela ta' garanzija ta' żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa fil-pensjonijiet. B'hekk tul il-leġislatura se jkun hemm żieda minima ta' 2340 euro. Dan apparti żieda tal-għoli tal-ħajja li se jinħaddem b'mod aktar ġeneruż mill-mekkaniżmu tal-kola. Il-kalkolu tal-Gvern huwa li 240 miljun euro se jibqgħu fil-bwiet tal-pensjonanti. Madankollu Dr. Abela ma waqafx hawn. Il-pensjonanti kollha se jkunu awtomatikament intitolati biex jibdew jirċievu b'xejn il-mediċini kollha li qegħdin fuq il-formularju tal-Gvern. Sosten ta' 40 miljun euro fis-sena fuq spiża essenzjali li teffettwa l-ħajja tal-anzjani tagħna. Mhux talli solvejna il-problema tal-mediċini out of stock, talli issa se nagħtu l-mediċini b'xejn lill-pensjonanti kollha. Għax hemm tħabbat qalb il-moviment fl-eruq soċjalisti tagħna.